L-Assoċjazzjoni tal-Isport Akwatiku ta' Malta, l-ASA, sa tospita l-ewwel darba il-finali tal-aħħar 4 timijiet tal-Waterpolo Champions League tal-irġiel bejn il-5 u s-7 ta' Ġunju li ġejjin fil-Pixxina nazzjonali f'tal-Qruq. Fl-istess post bħala dan l-istess avveniment se jiġi stabbilit villaġġ sportiv li se jiftaħ fil-5 ta' wara nofsinhar, filwaqt li l-ewwel semifinali tibda fis-7 ta' filgħaxija u t-tieni semifinali fid-9 ta' filgħaxija. Il-logħba t-tielet u r-raba post u l-finali jintlabu nhar is-7 ta' Ġunju fl-istess ħinijiet. Malta ntażlet wara li l-applikazzjoni li saret mill-ASA kienet tissodisfa r-rekwiżiti kollha ewlenin tal-Federazzjoni Ewropea għall-Isport Akwatiku u għandha l-appoġġ sħiħ tal-Gvern Malti fil-kollaborazzjoni ma' Sports Malta u Visit Malta. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima sostna kif il-Gvern kommess li jkompli jgħin lill-Isport Malti b'kull mezz biex dan is-settur ikompli jikber. Ħankunu qegħdin nisputaw il-Final4 tal-Champions League li hija l-ikbar kompetizzjoni Ewropea tal-Waterpolo, kompetizzjoni li għandha prestiġju kbir u din hija l-ewwel minn 3 snin konsekuttivi li ħankunu qegħdin nospitaw. Ħankunu qegħdin naraw propju il-Pixxina ġewwa tal-Qruq mimlija bis-support ħajkollha 4 timijiet li għandhom prestiġju internazzjonali u allura kollox huwa preparat, kollox huwa lest sabiex iva għal darb'oħra nospitaw b'suċċess avveniment ta' portata internazzjonali. F'dan il-kampjonat li beda fl-1963 jieħdu sehem l-aqwa timijiet minn madwar l-Ewropa u hi l-aktar kompetizzjoni prestiġjuża tal-klabs tal-waterpolo professjonali tal-kontinent. Il-Ministru għat-Turiżmu l-Indafa Pubblika Clifton Bartolo irremarka kif it-turiżmu sportiv qiegħed jgħin bil-kbir biex ikompli jiġi attirat turiżmu ta' kwalità ogħla lejn il-Gżejjer Maltin. Il-waterpolo bl-ebda dubju jattira diversi attrazzjonijiet u jattira wkoll l-attenzjoni madwar l-Ewropa kollha u għalhekk filwaqt li ħanġibu it-turisti lejn pajjiżna se nużawh ukoll bħala marketing tool sabiex inkomplu insaħħu il-marketing tagħna li hemm mixtutna dan il-qasam hekk importanti tat-turiżmu sportiv. Il-Final4 se jixxandar fuq diversi networks internazzjonali tat-televiżjoni u se jiġi amplifikat permezz ta' impenn qawwi fil-midja soċjali li jiżgura udjenza Ewropea vasta. Il-biljetti għal dan l-avveniment jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit tal-ASA, asaofmalta.eu.